Il-miljuni ta' euro li ġew irreġistrati permezz tal-Investment Registration Scheme se jkunu jistgħu jintużaw b'mod aktar flessibbli. Fi kliem l-ekonomista Alfred Mifsud, minn dan tista' tgawdi l-ekonomija Maltija. Fil-futur tista' tgħin għaliex issa li dal-flus ġew regolarizzati għat-taxxa min għandu dal-investimenti jista' jużhom b'mod aktar flessibbli anke billi jinvesti f'affarijiet li qabel ma kienx jista' jinvesti fihom. L-iskema tnediet f'Ġunju li għadda u tant kien hemm interess illi nżammet miftuħa aktar minn kemm kien maħsub oriġinarjament. Fil-fatt kien hemm aktar minn 400 miljun euro illi ġew dikjarati u ma' 70 miljun euro kienu rilokati lejn Malta. Alfred Mifsud spjega min kienu dawk li l-aktar ġew attirati minn din l-iskema. Li l-aktar li attiraw ruħhom huma nies ta' kapital sostanzjali li fil-passat kellhom iċ-ċans anke minn għandu l-kapital kellu diversi options biex jistaħba f'kontijiet barranin li ma jikxfux. Issa kif qed jinbidlu regolamenti internazzjonali li ħajkun hemm full disclosure, ovvjament dan nies ħassew li dat ċans ma kienux ħajtilfuh biex jirregolarizzaw il-pożizzjoni tagħhom u ovvjament il-gvern attirhom bl-iskema. Biex wieħed jirregolarizza l-pożizzjoni tiegħu kellu jerfa' pis finanzjarju. Fil-fatt mill-iskema, il-gvern daħħal 32 miljun euro. Xi ħaġa li jenet ukoll il-finanzi tal-pajjiż u li kellha impatt fuq id-deficit. Fisser li ovvjament id-deficit kieku ma kienx din iskema kien ikun 32 miljun iktar milli fil-fatt se jkun fl-aħħar tas-sena. Ma wieħed irid iżomm f'moħħu li dan huwa dħul ta' darba, jiġifieri mhux se jiġi rikurrenti biex ngħidlek, imma ċertament jgħin biex id-deficit ta' dis-sena jkun inqas minn forsi dak li kien previst. Din hija wkoll waħda minn ta' miżuri li ħal-gvern sabiex jiġġieled l-evażjoni tat-taxxa.